Huwa komuni ħafna li fuq it-tabelli tat-toroq, il-frekwenzi tar-radji u fis-supermarkets niltaqgħu ma' aktar minn lingwa waħda minħabba li s-soċjetà tagħna hija multikulturali u għalhekk hija wkoll multilingwi. Din hija l-aktar realtà komuni madwar id-dinja, jiġifieri li tintuża aktar minn lingwa waħda f'komunità fil-ħajja ta' kuljum. F'dan is-sens, nistgħu naqsmu l-kelliema skont 3 realtajiet differenti. Il-monolingwiżmu, jiġifieri realtà li fiha persuna jew komunità titkellem biss lingwa waħda. Il-bilingwiżmu, realtà li fiha jintużaw 2 lingwi differenti b'mod regolari. U l-multilingwiżmu, realtà li fiha jintużaw 3 lingwi jew aktar b'mod regolari. Il-bilingwiżmu u l-multilingwiżmu fihom ħafna vantaġġi, anke jekk għall-bidu persuna tibda titħawwad xi ftit bejn lingwa oħra. Aktar ma nkunu nafu lingwi, aktar inkunu nistgħu nikkomunikaw ma' ħaddiema u klijenti differenti. U għalhekk inkunu nistgħu nirnexxu aktar f'xogħolna. Fil-każ ta' pajjiżna, huwa ta' vantaġġ kbir li nkunu nafu ħafna lingwi ħalli nattiraw turisti minn madwar id-dinja kollha. Huwa għalhekk li l-gwidi ta' entità bħal Heritage Malta ma jitkellmux biss bil-Malti u bl-Ingliż u li bosta siti fuq l-internet huma aċċessibbli f'aktar minn lingwa waħda. Barra minn hekk, aktar ma nkunu nafu lingwi, aktar nifhmu lil xulxin u lil kulturi oħra. Huwa faċli li 2 persuni li ma jitkellmux l-istess lingwa jittimbraw lil xulxin bħala slavaġ, imma jekk jitkellmu l-lingwa ta' xulxin, jiskopru li fil-verità għandhom ħafna affarijiet inkomuni. It-tagħlim tal-lingwi jgħinna wkoll sabiex naħsbu aħjar, billi min jitkellem aktar minn lingwa ikollu aċċess għal vokabolarju usa u għal firxa akbar ta' perspettivi. Minħabba li f'pajjiżna kellna diversi ħakmiet differenti, spiss kellna realtà ta' bilingwiżmu jew multilingwiżmu fuq il-Gżejjer Maltin. Ngħidu aħna fl-Atti tal-Apostli, San Luqa jiddeskrivi lil Maltin bħala barbari, jiġifieri li kienu jitkellmu b'lingwa differenti minn tal-ħakkiema tagħhom. U fi żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan, minn barra l-Malti kellna 8 lingwi oħra mitkellma fartna, waħda għal kull fera tal-ordni. Illum il-ġurnata niltaqgħu ma' diversi eżempji ta' bilingwiżmu jew multilingwiżmu f'Malta. Fl-iskejjel, pereżempju, it-tagħlim isir bil-Malti u bl-Ingliż u jiġu malma wkoll bosta lingwi barranin. Fuq it-titjiriet u fil-kaxxa postali tagħna, kemm il-darba nirċievu informazzjoni biż-żewġ ilsna? L-istess fit-toroq tagħna, fejn spiss naraw tabelli b'tarif aċċessibbli kemm għalina l-Maltin kif ukoll għall-barranin. F'pajjiżna, il-Malti waħdu huwa meqjus bħala l-lingwa nazzjonali tagħna. Dan ifisser li huwa l-Malti li jagħtina identità u jagħżilna minn nazzjonijiet oħra. Mill-banda l-oħra mbagħad, għandna 3 lingwi uffiċjali, il-Malti, l-Ingliż u l-lingwa tas-sinjali Maltija. Dan ifisser li l-Istat huwa fid-dmir li l-informazzjoni li jippubblika tkun aċċessibbli b'dawn l-ilsna, kif wera b'mod tajjeb ħafna fix-xandiriet marbuta mal-COVID-19, meta kien essenzjali li l-informazzjoni tasal b'mod ċar għand kelliema ta' lingwi differenti. Tajjeb insemmu wkoll li l-Malti huwa rikonoxxut ukoll bħala waħda mill-lingwi uffiċjali tal-Unjoni Ewropea u għaldaqstant għandna dritt li naċċessaw il-liġijiet tal-Unjoni bil-sinna wkoll. Din ir-realtà fejn pajjiż ikollu aktar minn lingwa uffiċjali waħda mhix unika għal pajjiżna. Ngħidu aħna għalkemm l-Ispanjol huwa l-lingwa uffiċjali ta' Spanja, l-istess pajjiż jirrikonoxxi lingwi uffiċjali oħra f'reġjuni differenti, bħal Bask fin-naħa tat-Tramuntana u l-Katalan fil-Katalunja. Fil-waqt li l-Lussemburgu jinqeda bil-Lussemburgiż, il-Franċiż u l-Ġermaniż. Il-paġna Il-Malti madwarna turina kemm huwa faċli li bi ftit ħsieb ngħixu f'pajjiż fejn l-informazzjoni tkun aċċessibbli b'aktar minn lingwa waħda, kif jixraq lil pajjiż bilingwi. Wara kollox, din mhix ġlieda ta' Malti kontra Ingliż, imma kwistjoni ta' Malti, Ingliż u lingwi oħra li jgħixu jitfit, għax huwa wieħed mid-drittijiet tagħna li l-informazzjoni tkun aċċessibbli għalina bil-lingwi li nifhmu. Fil-ġrajja Biblika tat-Torri ta' Babel, in-nies ma femux lil xulxin għax bdew jitkellmu b'lingwi differenti.
Din il-konfużjoni ta' proporzjonijiet bibliċi nistgħu nevitawha billi nitalmu aktar lingwi u nsiru pajjiż bilingwi u multilingwi. Imma l-ewwel irridu nibdew minn dak li huwa tagħna tassew. Il-Malti. Il-sinna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.